ebbe piacere a Regional Freelcom il famoso 18 inch stand fan dal metal e detta relax da bargains teleshopping da Regiamana. Il prezzi dejjem kienu imbattibli u dis-sena ħajerġgħu jkunu imbattibli. Huwa fan ta' kwalità. Ħanajdilkom mill-ewwel prezz da normali jiswa bejn 35 u 40 euro. Però bargains teleshopping ħajoffrilkom wieħed minnhom tridu tarmaw intom. Għandek l-instructions kollha jiġi f'din il-kaxxa u faċli ħafna biex tarmaw għal prezz ta' 28.50 28 euro u 50 centesimu. Bargain Store Shopping dejjem jagħmel offerti ikbar meta inti tieħu iktar minn wieħed. Jiena se ngħidilkom ukoll. Jekk inti tixtri tnejn ħajġuk 55 euro 55 euros tnejn. Jekk tixtri tlieta 75 euros 75 euro għal tlieta. Niżeldu ġa 25 euro il-wieħed dat-tip ta' xogħol. Però mbagħad għandi dan il-prezz fenomenali tista' tixtrih inti tista' jkollok xi ħbieb xi ħadd tal-familja tidu tiftehmu forsi qegħdin f'xi flezzijiet tgħidu niftehmu bi importanti li waslulhom f'adress wieħed. Jekk tixtru ħamsa, sinjuri, jekk tixtru ħamsa, il-prezz ħajkun 100 euro, jiġifieri ħajjiġuk 20 euro il-wieħed ma jistax ikun qatt dan il-kwalità ta' xogħol. Huwa stand fan tal-metall verament sabiħ 18 inch huwa CE certified 70 watts idur l-hemm u jidur law silenzjuż bil-plakka l-esta tertin hemm. Għandek ukoll l-adjustment biex inti tagħmlu 1, 2 jew 3 għandek kollox dal-stand fan. Stand fan ta' kwalità. Bargains teleshopping ilu jġibu ħafna snin dejjem inbieħ u dejjem kien bi prezz fenomenali. Intkom għandkom il-prezzijiet hemmhekk qed jidhru fuq l-iskrins tagħkom tat-televiżjoni, ħanerġa' nfakkarhomkom malajr, wieħed 28.50, 2.55 euros, tlieta 75 euros, u mbagħad il-prezz il-kbir ta' 500 euro. Dawna 18 inch stand fan, 18 inch stand fan tal-metall. F'idejkom ċemplunna, ħalli żgur tilħu u ma jiddispjaċikomx. Se nfhimkom jiena kif tarmaw dan il-fan. Mela inti ħadd tiġi f'din il-kaxxa. Ftaħt kollox, tfajt kollox fuq il-mejda u ħassib il-bażi tiegħu hawn wara. Tara? Ħassib dal-istend ukoll. Inti kull ma titagħmel l-ewwel biċċa di. Titfa' l-istend hawnhekk, ħassib borża dawn il-viti u l-iskorfini hemmhekk, għandek erba' toqbgħu u kemm torbot l-iskorfina minn taħt. Wasalna fit-tieni parti. Hawnhekk għandek dan il-washer tal-plastik. Inti tħollu, toħorġu minn hawn importanti u tolli da biex inti tkun tista' twaħħal il-mutur issoqgħodu attenti. Mela, jiena kull ma se nagħmel issa għandi dil-biċċa plastik sibt hemm ġew ukoll. Tfajtaw ġew, ħalli nagħti fejn għamilt il-viti hemm isfel, ok? Naqbad da, nerġa' ndaħlu hawn ġew u nerġa' nissikkaħ biex il-pipe ma jiċċalalix. Issa sibt din ara. Qed tara kemm importanti l-biċċa ħadida bit-toqob? Di, nagħmilha hawnhekk. Nagħmilha hemm żewġ viti, inwaħħalhom ukoll ħa tarfuhom għax huma naqasra l-istess biex dina nkun nista' nwaħħal il-controller wara ħda. Biex da nkun nista' nwaħħlu hemmhekk biex nikkontrolla l-speed tal-fan. Wasalna għal mutur biex nwaħħal il-mutur. Hawnhekk hawn vita raw ħallejtu naqra biex ikun jista' jitħolli hawn ġew. Jiena tfajtu hawn ġew, issikkajtu dak il-vit. Hawnhekk issa hawn erba' viti ħallejthom biex jiena nkun nista' norbot ix-xibka ta' wara hemmhekk. Sintendi noħroġhom barra l-viti biex imbagħad nerġa' ndaħħal il-viti f'posthom u jiena nissikhom. Wasalt biex iwaħħal l-iskrun tal-metall. Hawnhekk ma xaft kien hawn biċċa plastik jiena neħħejta. Importanti biex ikun jista' jidħol il-iskrun. L-iskrun għandu vit, ħallejtu naqra minn fuq, daħal f'postu, issikkajtu u huwa lest. Issa kull ma rrid il-cover ta' barra. Għandi dan il-cover għandu dawna hawnhekk li jinfetħu jingħalqu, niklippjhom hemm fuq, niklippjhom mad-dawra kollha tiegħu u hawn hu. Kemm nissikkhom u mbagħad il-fan huwa lest. Issa jien ħanorjulkom jaħdem dan il-famuż fan ta' Bargains Teleshopping. Għamiltu l-plakka hemmhekk tertin unplug lesta. U waraw, għandek dak li jettilkom l-ewwel li huwa dak kollox li jaħdem biex tagħmel il-1, it-2 u 3. Mela, op, il-1. Ħanżidu naqra ta' sabiħ ta' veru blaħos, veru komdu. It-2,
Itri u attenti għax b'saħħtu ħafna ħafna ħafna. U tri huwa b'saħħtu ta' veru. Ħanerġa' nfakkarkom fil-prezzijiet. Il-prezzijiet huma dawn. Mela wieħed minnhom taslu kif tridu intom jiġi għandkom id-dar għal 28.50 €. 28.50 normali jiswew bejn 35 u 40. Tnejn minnhom 55 €, 55 €, tnejn. Tlieta minnhom 75 €, 75 €. Imbagħad hemm il-prezz il-kbir li ngħidlu jiena offerta sensazzjonali għal min jieħu ħamsa. U mill-ħamsa, jekk tornaw ħamsa importanti f'adress wieħed, please, il-prezz ħajkun 100 €, ħajġukom biss 20 € l-wieħed, huwa prezz ma jitwemminx.